800 anzjan se jgawdu minn titjib fis-servizz tal-Meals on Wheels permezz ta' kuntratt ġdid illi se jsir fil-futur qrib. Is-servizz joffri klabnina kuljum lill-anzjani li għadhom jgħixu fil-komunità u jsibuha diffiċli jippreparaw ikla. Il-menu huwa wieħed varjat għal 14 jum konsekuttiv u kull anzjan jieħu 3 platti ta' ikel. L-ewwel platt, it-tieni platt u d-deżerta. Is-sena l-oħra dan is-servizz ingħata b'investiment ta' ftit aktar minn nofs miljun ewro. Il-manager fiċ-ċentru servizz Anzjan Alexander Vella saħaq magħna kif dan is-servizz se jitjieb biex l-anzjani jirċievu dejjem l-aħjar ikel. Bħalissa spiċċa kuntratt tajjeb qegħdin fi proċess li hemm publication ta' tender ġdid li se nkunu qed naġġudikaw fil-futur qarib. F'dan il-kuntratt ħanaraw illi ħajkbru xi ftit il-porzjonijiet, se jonqos il-ħin ta' tqassim, ġifri qed inħarsu lejn titjib konsiderevoli f'dan is-servizz illi aħna bil-qalb inwasslu lill-anzjani tagħna. Ma' news stqar ukoll li l-akbar ilment li kellhom l-anzjani kien illi l-ikel kienet idum wisq biex jasal għandhom. U allura fil-kuntratt il-ġdid il-ħin ta' tqassim tal-ikel ingħata importanza kbira. Tħanna fi ftehim addizzjonali mal-kuntrattur fejn żidna xi ftit il-prezz li aħna konna qegħdin inħallsu sabiex bekk dan jiġi rifless f'titjib fis-servizz f'impjieg ta' persuna oħra ma' kull driver biex hekk it-tqassim imur iktar b'mod tajjeb biex ngħidlek ikun hemm xi ħadd li jekk weħlu fit-traffiku jista' forsi jistenna daqsxejn iktar l-anzjan jiftaħ il-bieb u tqassim imur iktar smoothly. Vella spjegalna wkoll kif l-anzjani għandhom jagħmlu l-għażla tal-ikel. Kif qed tara qed nitkellmu fuq 3-course meal għal prezz issussidjat ta' €2.20 għal kull ikla. Issa, l-anzjan se jkollu dawn il-karti waħda għal kuljum li jintlew minn ġimgħa qabel. Sewa, ġifieri jrid jimmarka li ma starter irid, li ma main course irid u li ma deżerta jrid. Dawn jiġbruhomlu il-driver stess li waslu l-ikliet kuljum għand l-anzjan biex il-ġimgħa ta' wara jekk il-bambin irid jirċievi l-ikliet kif ikun xtaq jimmarka. Barra minn hekk, għal dawk li se japplikaw għas-servizz għall-ewwel darba se jkun hemm persuna inkarigata biex tikkuntattjahom u jilħqu jagħmlu l-għażliet tal-ikel għall-ewwel ġimgħa.